Gloria lilek mulej. Gloria lilek Ġesu. Jej, halleluja. Grazie Ġesu. Amen, amen. Amen, amen. Halleluja. Halleluja. Grazie Ġesu. U hekk jixraqlu l-mulej. Meta ġili morċi loba futbol, ikun hemm ruxmata nies jgħidu u jissapportjaw tim tal-futbol. Aħna għaliex m'għandniex ngħidu nfaħru l-mulej nissapportjaw il-dak li taħħajtu għalina u dak li permessjow aħna ma nagħmlu xejn ma permessjow nifilħu għal kollox. Alleluja! Nilqawkom eżiżaħu Maltin u Għawċin għal messaġġ biex inkoraġġik, jibnik u jpoġġik fuq il-pjan divin Talla għal ħajtek. Għalhekk jitolbu flimkien miegħi min qalbek għid dal-klim warajja. Idlu missi qadis, nirringrazzjak ta' dan il-privileġġ li nista' nirċievi il-kelma qaddisa tiegħek. Mulej, għatini revelazzjoni u tkellem minn fom il-qaddej tiegħek. Għamel li il-kelma sir ħajja u trasformazzjoni għal-ħajja tiegħi, jiena lesin għal-kelma tiegħek u għattu iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Illum kont nitkellem ma' ħabib tiegħi li julu fil-Ministeru għal ħafna snin, raġel Talla, ħabib qrib u għed mill-iktar irġiel tal-mulej Talla li jiena nestimja, nirrispetta, unżom fi stima. Raġel li hija fil-kelma sew u raġel li Alla użaħ biex jagħmel ħafna frott, inkluż pajjiżna f'Malta. U konna nitkellmu fuq dan is-suġġett u ħassejt li naħseb ikun taġġit għall-Knisja sew għalikom hawn u sew għall-bosta Maltin u Għawċin, speċjalment dawk li ta' spiss jistaqsilu minn fuqshom kif ħankun naf li jiena qiegħed fir-rida tal-Alla. U dik hija mistoqsija tajba u mistoqsija ġenwina u mistoqsija valida. Mistoqsija valida. Number one, mod ġenerali, ħana dan l-indirizz huwa għan-nies mod ġenerali, mhux għan-nies tal-Knisja biss, mhux għan-nies tal-River of Love biss, mhux għall-Kristjani biss, għal kulħadd. Mhux kulħadd qiegħed fir-rieda perfetta tal-Alla. Number two, hemm rieda u pjan perfett tal-Alla għal ħajtek. Sewwa. U Alla għandu pjan għal kull persuna li qatt twildet u qatt titwiled din id-dinja. Meta inti tibda twettaq dan il-pjan? Jiena nħobb ngħid il-kelma li Alla ma jaħli xejn u Alla li huwa sovran fuq kollox, xorta waħda għandu pjan anka jekk inti fattarta u għamilt froġa u għamilt balbuljata. Alla, il-pjan Talla għal ħajtek ma tbiddilx u ma tħassarx u ma ġiex alterat. Int minn inti, int fejn inti, il-pjan Talla għal ħajtek m'għandux pjan plan B. Jibqa' dejjem Plan A. Plan B hija din. Wettaq Plan A. Amen. Imma kemm inni Kristjan, kemm inni nimxi fil-mulej, ma kienx l-ewwel darba li jiġieli anka jiena forsi mhux saqsejt, anka ġieli kien hemm momenti mhux issa nirringrazzja l-Alla, ma kien hemm momenti fil-passat fejn anka kont insina ansjuż fuq din mistoqsija, jiena qiegħed fil-pjan Talla. Qiegħed inti wettaq il-pjan Talla l-ħajti, kemm minnkom ġieli saqsejtu din il-mistoqsija lkom infuskom. Qiegħed fil-pjan Talla? Jimportak li inti tkun taf li qiegħed fil-pjan Talla? U Alla jorina ċar li inti tista' tkun taf li qiegħed fil-pjan Talla. Hemm sinjali ċari, direzzjonijiet ċari fil-Bibja kif inti tkun taf li inti fiha l-pjan Talla. Sewwa. Meta kont għadni fil-Bible College, ħafna kienu jistaqsuha din, kif nkun naf li jiena qiegħed fil-pjan Talla, kif nkun naf li jiena ħanwettaq il-pjan Talla. Sewwa. U hawn min li jkun verament ansjuż
taqbdu l-ansjetà fuq din il-mistoqsija, believe it or not. Naf nies li jħobbu l-mulej, imma taqbadhom ansjetà għaliex jibżaw li ħaj jimmissjaw il-pjan Alla. Għaw xi ħaġa li bżajt li inti ħadd immissja l-pjan Alla f'ħajtek? Mela ħan seraħlek rasek minn issa, l-fatt li inti tibża li ħadd immissja l-pjan Alla, żgur m'intix ħadd immissja l-pjan Alla. Għax ġeneralment nies li jmissjaw il-pjan Alla mhux qed jaħsbu u mhux qed ikunu ansjużi jew qed iħabblu rashom li ħaj jmissjaw il-pjan Alla. Nies li qed jiwworjaw li ħaj jmissjaw il-pjan Alla, Alla ħaj ma żgur li int m'intix ħadd immissja l-pjan Alla. Amen? Halleluja. Però il-pjan Alla jibda minn ġurnata partikolari. Ħanidu jekk ara, il-pjan Alla actually diġà huwa mfassal għalik. Imma tibda twet u minn ġurnata partikolari. Tafuha meta din il-ġurnata? Meta inti titwilet mill-ġdid. Meta inti titwilet mill-ġdid. Meta inti titwilet fid-dinja, id-dinja tiskopri lilek. Meta inti titwilet mill-ġdid, inti tiskopri il-pjan Alla l-ħajtek. Mela issa ħanibda nindirizza poplu partikolari, il-Knisja, il-poplu Alla, il-Kristjani, dawk li huma mwilda mill-ġdid. Mhux għax tmur ġobinja, dawk li għandhom relazzjoni ma' Kristu. Il-moment li inti titwilet mill-ġdid, hemmhekk inti bdejt twetta il-pjan ta' Alla. Issa l-pjan ta' Alla ma ġiex infassal il-moment li inti twilet mill-ġdid u f'daqqa waħda Alla qal ara da għandna ieħor x'ħantu da. Il-pjan ta' Alla ġiet diżinjat għalik fl-eternità. Issa l-konċett tal-eternità huwa diffiċli għalik u għalija biex nifhmuh totalment. Għax l-eternità il-bieraħ huwa llum. Sena ilu huwa llum u 1000 sena oħra llum. Tipprovax tifhmu. Għax aħna m'għandniex il-kunċett ta' eternità. Qed ngħidlek dan għaliex ħafna li jispiċċaw jiwworjaw, jibżaw, jisiru ansjużi. Mela l-moment li inti titwieled minn ġdid, ejn nagħmlu mod inti, xi ħadd qed jara dal-programm bħalissa minn ġewwa l-ħabs ta' Kordin. Jekk inti llum titwieled minn ġdid u tagħtik ħajtek fi Kristu, tagħtik il-ħajtek il-Ġesu Kristu, minn ġol ħabs ta' Kordin jibda l-pjan Alla għalik. U tista' tkun ċert sew jekk għandek xahar, sena, 10 snin, sentenza, issa l-fatt li twieled minn ġdid tista' tibda tassikura ruħek u tgħix fil-paċi li inti issa qiegħed fil-pjan ta' Alla. Jiġifieri kull min hu Kristjan m'għandekx għalfejn tħabber rasek iżejjed tajjeb li tgħix aware u tkun aware ta' ċertu prinċipji sewwa, tajjeb li tkun aware, imma l-fatt li inti ta' Kristu ħajara li inti twettaq il-pjan Alla ħafna iktar mill-inti ħajkollok għalfejn tħabber rasek biex twettaq il-pjan Alla. Jekk inti persuna li kuljum tfittex il-mulej, għattaħim għal-mulej, taqra l-kelma, titlob, tixxierek, inti ħajkollok ħafna iktar il-faċilità u l-probabilità li ħatwettaq il-pjan perfett Alla. Għax hemm ċertu guidelines li jekk inti żommhom fil-ħajja tiegħek, żgur m'intix ħadd tmissja l-pjan Alla. Qed tifhmu aħwa? Issa, morru fi ktieb tas-Salmi, kapitlu 37. Idħol fil-pjan Alla u strieħ il-messaġġ tal-lum. Jew il-pjan Alla u għajtik il-mistrieħ. Il-pjan Alla lik huwa li tidħol fil-mistrieħ. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna li aħna ngħixu ħajja ta' mistrieħ meta nemmnu nħallna ngħixu bil-fidi u ma tgħix ħajja ansjus, ma tgħix bir-rivelazzjoni li inti qiegħed diġà seated, poġġut fi Kristu Ġesu fis-smewwiet. Efesin 2:6. Tiġa qiegħed fi Kristu u tgħix minn punto di vista ta' inti qed tgħix ħajja ta' renjanti. Tirrenja ma' Kristu fi Kristu. Fis-Salmi 37
33 verse 23. المولاي يسخّح المشي tal-bniedem u jwettaq u jitaxxaq bitriqtu. Bl-Ingliż nippreferija. Ħanidilkom bl-Ingliż. Verse 23. Tajt hekk. The steps of a righteous man are ordered by the Lord. Il-passi tal-bniedem ġust, għaw xaħat ġust għaw? Għanna raw xaħat ġust? Jek mintix ġust int korrott. Għaw xaħat ġust? Jek inti fi Kristu inti ġust. 2 Corinthians 5 vers 21. Dak li ma kanx jaf xinu dnub, Alla għamlu dnub lil Ġesu biex permezz tiegħu aħna nsiru ġusti fih. Aħna il-Kristjan huwa ġust, ġust fisser iġġustifikat. U ġustifikat fisser inti li inti maħfur u tfisser daqs li kieku qatt ma mill-dnub wieħed. Dik hija revelazzjoni tal-blieħ, mur itallem mur medita. Imma aħna il-Kristjani seħ bniedem ġust. Għandawk li intom ġodda fil-fidi, il-Kristjan fil-Bibja laqqas ma jissemma darba midneb. Imma aħna tallimna fil-reliġjon, aħna midinbin, povri u dut. Għaw xuħut minnkom forsi ġkolt rajtu d-dut? Imma maħniġ dut. Aħna ġusti, ġustifikati permess ta' Kristu, bid-dem ta' Kristu d-demalla. Mela l-pass tal-bniedem, mela f'kelma waħda tista' tgħidek il-bniedem talla, il-Kristjan, il-passi tiegħu tagħha huma ordnati minn Alla. Issa moħħkom hawn. Kulħadd jgħiduha bl-Ingliż, miegħi. The steps of a righteous person, they are ordered by the Lord. Kulħadd jgħidha miegħi. My steps as a righteous person in Christ are ordered by the Lord. I can't miss the plan of God for my life. It's impossible. Ma nistax nimmissja l-pjan Alla għal ħajti. Impossibbli. Għaliex mhux jiena ngħix, mhux il-pjan Alla biss jgħix fija, imma jiena tiġa ngħix fil-pjan Alla. Jiġifieri il-pjan Alla lik u għalija u ikbar minnek. The plan of God for your life is bigger than you. Qatt ma kien hemm fil-ġenna fejn Alla lilek rak tiżbalja u sar nervus u beda jinkwieta. U għalla l-missier dar lej Ġesu għallu ibni mulej Ġesu x'ħan għamlu b'dan? Ara x'għamel? Fotta kollox, issa x'ħan għamlu? Qatt ma jeżisti. Mela ħanaqraw il-vers li jmiss. ħanaqraw vers 23. The steps of a righteous man are ordered by the Lord, and he delights in his way. Ismawa. Thank you, my brother. Though he fall, he shall not be utterly cast down. For the Lord, even if he falls, upholds him with his hand. Issa tifmu, do you understand why now you can rest? Why last week the Lord spoke to us how we can enter the rest? God's desire for you to fulfill his plan is bigger than your desire to fulfill his plan. Il-pjan Alla biex inti twettaq il-pjan Alla l-ħajtek, Alla jixtieq li inti twettaq il-pjan Alla l-ħajtek ħafna iktar milli tixtieq inti twettaq il-pjan Alla l-ħajtek. U jekk inti qalbek fid Kristu, fidej il-mulej, mhux jekk inti perfett ħadd. Imma jekk qalbek hija fidej Kristu, sewwa Alla ħabbir x'rasek, mhux ħajpermetti l-ebda demonju,
Lebda gwerra, lebda marda, lebda tsija, lebda kuġin, lebda ċirkostanza jaqilek mill-pjantalla għalik, għaliex il-pjantalla għalik jikbar minn da kollu. Halleluja. Gloria lil mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Naqraw nerġaw bil-Malti. Naqraw nerġaw bil-Malti. Mela Salmi 37, għal-kem nippreferija bil-Ingliż, imma minn 23. Il-mulej saħħaħ jew wettaq il-mixi jew il-passi tal-bniedem ġust u jwettaq u jitaxxaq bitriqtu. Jekk jaqa' hawn xi ħaġa li waqgħet int? Għamilt kutr mbajsa? U ċertu Kristjani jibdew jgħidu, naħseb ħan immissja l-pjantalla. Ara, l-eternità ma nistax nifhimha 100%, imma nifhem dil-biċċa. Qabel ma waqgħet, Alla tiġġara aktaqa. Għalhekk Alla qatt ma jista' jiġi sorpriż. There was never an authority that God was surprised. You cannot shock him. Jekk jaqa' ma jmurx għal tulu fl-art, għax il-mulej iżommlu idu. Fil-ktib tar-Romani, ħanaqraħilkom di. Morru ktib tar-Romani. Kapitlu 11. Halleluja. Anzi. Morru kapitlu naħseb 16. Jaqqas. Għax diet tiġini issa fl-ispirtu ta' 11, I think. Mela. Waħilna. Tibżax, ħanajdilkom xajt. Għax skrittura nafazat. Tejtek kara. Tejt jekk il-bniedem ġust jaqa' Alla kapaċi jerġa' jqajmu. Qed tifhmu? Qiegħda fil-ktib tar-Romani, mora fitxu. Le, dik qiegħda f'Romani. Fil-iskrittura l-kunċett kollu tal-Bibja hija il-bniedem ġust jaqa' anke 7 darbiet kuljum u jerġa' jqajmu l-mulej. Ġifieri Alla mhuwiex ixxukkjat jekk inti għamilt balbuljata. Issa, xi ħaġa tal-għaġeb, llum fakkarni l-mulej fl-istorja ta' Ġona. Kemm minnkom tiftakru l-istorja ta' Ġona? Ġona hija storja interessanti għaliex Ġona huwa infatti smajna fuq dan il-weekend. Ġona Alla bagħtu biex iġib messaġġ ta' fidwa u ta' twissija lil Nineva. U meta Alla bagħat il-Ġona, Ġona ħarab u ma rridx imur jafża u jwissi lill-poplu ta' Nineva li jekk ma jindmux f'40 jum ħajjaqridhom Alla. Ma rridx jwissihom. Mid-dera ma tantx kien kif jgħidu bl-Ingliż, he wasn't very fond to see them saved. He wanted them to be destroyed. Tafu għal-istorja? Ġona mid-dera daw in-nies ta' Ninwe ma kienx inniżilhom u laqqas ma kienu mid-dera jniżlu l-lut. Allura meta sema li Alla ħajqridhom, irid jagħmel parti, mhux jimur iwissihom ħajsalvaw. Imma Alla ta' ħnina u Alla jrid isalva u ma jifraħx meta xi ħadd imut fid-dnubu. Anyway, mela da Ġona ħarab, by the way, qatt ma tista' taħrab minn Alla. Just in case qed taħseb biex taħrab. Alla jiġri iktar minnek. He's faster than you. Anyway, da ħarab u qabad vapur biex imur in-naħa l-oħra tal-pajjiż, il-bogħod minn fejn Alla se jaħlu.
U Alla għajjem riħ u jew riefnu u dal-vapur beda ovvjament n-nista fuq dan il-vapur bdew jibżaw li ħajerqu. U mid-der għandunaw kellhom xi tip ta' perception, li din mhix tempesta normali u bdew jitolbu biex jaraw għal xi ġed jiġri minn dan. U Ġona, qalbi meta bdejt naqra ngħid javvili da, mar jorqod ta' fid-dajs isfel. Dawn iżlu ħdej qalu luj, inta torqod, itlob l-Alla tiegħek ħalli jsalvana. U qalilhom it-tortijaj li din il-maltempata qamet. Għaliex Alla qalli biex nagħmel xi ħaġa u ħrabtlu. U qallhom itfawn il-baħar ħalli din il-maltempata tieqaf. Daw in-nies għalkemm ma kinux jaqdu lil Jahwe, believe it or not, kellhom ċertu integrità għax ma ridux jitfgħu il-baħar, għax beżaw li jekk jitfgħu il-baħar profeta tal-Alla, ħajjiġi l-ġudizzju tal-Alla fuqhom. Imma qallhom itfgħu il-baħar, tibżax, u talbu li Alla ma jżommhomx kontabbli. Wara kollox mhux il-profeta qalli. U daw tefgħu il-baħar u qallhom u kif tefgħu il-baħar, Alla batilhom batlu ħuta kbira u balat il-Ġona. Waqt li qed naħseb fuqha din l-istorja, Ġona kien qed jaħrab mill-pjan tal-Alla. Waqt li kien fil-ħuta 3 ijiem, dan l-unika profeta li sar fish food. Qabli inti mort għand il-restorant tal-ħut u kiltu mal-ħuta li ordnajt. Ma msomma, Alla ma jaħli xejn. Anyway, u mid-dera anka l-ħuta Allaħħa. Mela l-ewwel Alla ruxma ta' poplu fuq vapur. Bela tuħuta anka l-ħuta dejjaqa. U rebettietu. Nice. U spiċċa xorta waħda il-ħuta ħaditu fil-pjan tal-Alla. Ftakar, il-pjan tal-Alla u ikbar minnek. Tmur fej tmur. Anke jekk tibilek ħuta, il-ħuta ħatwaslek fil-pjan tal-Alla. Anke jekk tmur il-ħabs xorta ħajwaslek lura lejn il-pjan tal-Alla. Anke jekk ladu jġiblek xi maltempata, il-maltempata ħajwaslek lura lejn il-pjan tal-Alla għax il-pjan tal-Alla hu ikbar mill-infern kollu, ikbar minn kull demonju, ikbar minn kull problema li ġiet kontra ħajtek, il-pjan tal-Alla hu ikbar minn dak kollu u għalhekk tista' tistrieħ u torqod għax il-pjan tal-Alla ħatwettqu. Amen, speċjalment jekk inti tgħid li inti tal-Alla. Amen? Halleluja. Msomma domar iwissel il-poplu ta' Ninwe, u l-poplu ta' Ninwe, isimgħuna this is interesting, nedem. Semaw lill-profeta. Il-profeta, dan il-ktieb xi ħaġa li qal fil-konferenza, ma nsejt min qala, Pastore Joe qala, Pastore Joe qal il-profeti li aħna għandna fit-Testament il-Qadim, Alla jibgħathom b'messaġġ. Dal-profeta kien il-messaġġ. Xi kultant Alla jibgħatek b'messaġġ għal xi ħud, imma xi kultant jibgħat lilek u inti tkun il-messaġġ. Qabel xi kultant m'għandek għalfejn laqas tgħid kelma waħda u Alla xorta jibgħatek post u jibgħatek bħala sinjal biex tkun messaġġ għal xi ħadd. Tkun messaġġ għal poplu. Tkun messaġġ forsi fej taħdem. M'hemm bżonn tgħidulhom ħafna inti tkun il-messaġġ. Alleluja. Praise God. U meta besqitu dil-ħuta mari xandar, għamel 40 jum jimxi madwar ir-raħar 3 ijiem u fuqhom u daw kollha nidmu. U minflok feraħ għal iż-żikkola. Ħadmet. Sewwa, u mbagħad il-mulej biex juri kemm hu tajjeb il-mulej, waqt f'ġurnata waħda msomma kienet qed tiżreġ 4 kapitli kumman fih ktieb, morru qra. U tella siġra fuqu f'lejl wieħed overnight. Il-mulej kabbar siġra
biex tagħtih id-del. U serħitu ħa pjaċir din is-siġra, ġona, mbagħad f'lejl ieħor, fi ftit sigħat, baddudu biex tikol din is-siġra. U pratikament il-profeta iddispjaċih li mietet din is-siġra. U għallu għaliex Alla tilta din is-siġra. Għallu mela għaddispjaċik għal-siġra. Li f'ġurnata waħda kibret f'ġurnata waħda nixfet. Għallu għal-poplu sħiħ li huma ignoranti u ma jafu xejn għax m'għandhomx min imexxihom fil-verità, ma jmexxihom frux ma daħmerijiet u jiena battek għandhom għax inħobbhom u rrid insalvahom, għal dak ma jiddispjaċikx. Isimgħuni aħwa. Amen. Qgħod attent il-min tixtieq tara l-ġudizzju. Qgħod attent meta tifraħ bid-deni ta' ħadd ieħor fejn dak ħaq u dik ħaq, qgħod attent. Taf xejn l-iskrittura u tgħid, jekk inti tifraħ bid-deni tal-għadu tiegħek qabli Alla jbiddel femtu, ibirku u tiġi fuqek. Aħna naqdu Alla ta' fidwa. Ħanerġa' ngħidha. God is a redeeming God. L-iskrittura tgħidilna fil-ktieb ta' Pietru li Alla ma juħux pjaċir li jara il-midneb jintilef. Issa l-midneb għandu bżonn lilek biex inti tkun rappreżentant tal-ħnina tal-Alla. Jiena u inti salvati għax Alla ħenna lik, mhux għax inti tajjeb. Qed tifhmu aħwa? Però minn din l-istorja li pratikament taħseb li Ġona immissja l-pjan tal-Alla, naraw li f'dak kollu li għadda minnu xorta baqa fil-pjan tal-Alla. Il-pjan tal-Alla ma setax jaħreb minnu. Għanilek, meta mara il-ġor tarbija, it-tarbija tista' titlef il-pjan tagħha għal ħajjita dik it-tarbija? Sakemm hija f'ġuf omma? Mela ejna nagħmlu il-pjan tagħha huwa l-ġuf. Dak huwa d-dinja ta' dik it-tarbija. Tmur fejn tmur din it-tarbija, tmur dejjem fil-ġuf tomma. Sakemm għadha fil-ġuf tomma, ma tistax titlef dik ir-realtà. Jiena u inti l-Bibja tgħidlek ninsabu fi Kristu. Kristu huwa pregnant bik. Tmur fejn tmur inti, naf tinstema naqra, tinstema stramba, ma once li inti fi Kristu, tmur fejn tmur, il-pjan tal-Alla ħajaħdem bik, fik u miegħek. Għax inti ma tista'. Infatti fis-Salmi 139, is-Salmist jgħid mulej, minn fejn nista' naħrab mill-preżenza tiegħek? Fejn nista' mmur biex naħrab mill-ispirtu tiegħek? Nista' mmur fuq il-qamar, int ma tkunx hemm, għax xorta hemm ħadkun. Nista' mmur fil-abbissejt tal-ilmajiet, fil-tarqieq, xorta hemm ħassibni. Ġifieri ma tistax taħrab mill-pjan tal-Alla. Għal min huwa tal-Alla. Għax ovvjament il-pjan tal-Alla li huwa ix-xewqa tal-Alla u l-pjan għall-umanità huwa li jsalvaw. Imma tittażel il-Kristu biex inti tibda timxi fil-pjan tal-Alla. Amen? U l-pjan tal-Alla mhuwiex biss għalik. Il-pjan tal-Alla huwa għal ħaddieħor li Alla jrid jilħaq permezz tiegħek. Amen? Meta Alla jsalva lilek, diġà għandu pjan infassal biex inti tmiss bosta biex jisalvaw u jersqu lejn Kristu. Amen? Ġesu f'Mattew 11 minn vers 39 sa 41 u f'Luqa 11 minn vers 29 ejja naraw għadi malajr. Ejja naraw Mattew. Mattew 12. 39. Ħanejdlek, min jgħid, jekk tisimgħu xi ħadd jgħidlek, għax Alla neħħajdu minn fuqha, Alla neħħajdu minn fuqek. Ħanejdilkom aħna, ma jafux il-qalb tal-Missija. Ma jafux il-qalb tal-Alla. U hija ħasra
hija għajb għal min jitkellem hekk. Għajb. Salmi, Mattew 12, 39. Mela, ħanibda 38. Imbagħad xi wħud mill-kittiba u l-Fariżej qabdu qalu l-Mallem xtaqna kieku naraw sinjal minn għandek. Iżda hu ġibhom, sinjal iridu nisel ħażin u infidil. Imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief dak tal-profeta Ġona. Kif Ġona għamel 3 ijiem u 3 lijieli f'żaq il-ħuta, hekk ukoll bin il-bniedem qatt jagħmel 3 ijiem u 3 lijieli fil-qalb tal-art. Għaliex semmej dal-passaġġ? Għaliex Ġesu uża bħala eżempju xi ħadd li fajjenejn il-bniedem qabli naħsbu li missija l-pjan tal-Alla. Imma Ġesu qed jgħid bħalma Ġona għamel 3 ijiem taħt fil-żaq tal-ħuta. Mela mnalla milhom. Għaliex saret profesija ta' dak li jgħidulu type and shadow fil-Bibja biex Kristu iwettaqa. Kemm inħobb ngħidha u ħanerġa' ngħidha, ara vera Alla ma jaħli xejn. U kollox jifdi, anka l-froġa li tkun għamilt int. Is-sinti tipprovax tagħmel froġa, sewwa, imma jekk wettaqt froġa, Alla ma waqax minn fuq it-tron tiegħu, ħajuża u ħatkun lezzjoni ta' fidwa għal ġenerazzjoni. Alleluja. Thank you, Jesus. Amen. Halleluja. Gloria lil mulej. Waqt li kien fiż-żaq tal-ħuta talab. Meta inti żbaljajt, jew mhux bil-forsa żbaljajt għax ġnibt, jista' jkun forsi inti għamilt għażla ħażina. Għal Alla qatt mu tard wisq. Alla qatt ma ħadd ma jgħidlek inti saġġejt. Qatt ma ħajlek hekk. Għax dak li jiena u inti kapaċi nagħmlu f'10 snin, Alla kapaċi jagħmlu f'10 sekondi. Aħna ta' spiss, u darba kontetta u nafxu minnkom kontu tberiktu bija, aħna ta' spiss ngħidu li Alla jifdi l-bniedem mid-dnub, vera. Jifdina mill-demonju, jifdina mill-ħtija, mill-biża. Imma Alla wkoll jifdi il-ħin, kontu tafu? Alla għandu sistema, għandu xi tip ta' mekkaniżmu għax huwa Alla. Li dak li jiena u inti f'moħħna għandna pont A u pont B, Alla jisamilu hekk ara. And it will be A and B. That's it. Għax Alla huwa barra mill-ħin. Inti f'mun, fil-ġenna m'hemmx il-bieraħ, inti m'intix ħadbu il-ġenna u tgħidilhom m'hemmx ma xkiltu l-bieraħ. Iċċelebrajtuh il-militi s-sena l-oħra. Għax it's always now. Dak huwa kunċett li aħna ma nistax nifhmuh fil-kunċett ta' ħin. Fil-ġenna huwa eternità. Għalhekk jissejjaħ jienu, u mhux jiena kont jew jien se nkun, jienu. Ismani. Għalhekk hija ereżija għal dawk il-predikaturi li jgħidu Alla kien ifejja. Taraw kemm hija dottrina ħażina dik? Apparti li Kristu huwa ħaj, u apparti li bl-abbundanza Bibja tgħidlek li Alla ma jinbidilx, Ġesu Kristu huwa l-istess il-bieraħ u llum għal dejjem, imma l-fatt li huwa etern huwa dejjem hu. Jienu infejja, jienu insalva, jienu li naħfer, mhux jien li kont naħfer. Mhux jien li kont insalva, jien insalva, jien infejja, jiena nifdi. Qed tifhmu? Halleluja. Għalhekk hija dottrina falsa dawk li jgħalmu ċertu grupp, dawk li jgħidulhom cessationists,
li jgħidu d-doni spiċċaw. X'doni spiċċaw? Id-doni huma mhux tal-bniedem, huma tal-Ispirtu Santu li huwa Alla etern. Il-mirakli, għax iż-żmien tal-mirakli spiċċa. Qatt ma kien hemm żmien tal-mirakli, dejjem kien hemm Alla tal-mirakli. Aħna ma nemnux fi żmien tal-mirakli, aħna nemnu fl-Alla tal-mirakli. Mhux iż-żmien li Alla xi darba kien jagħmel il-mirakli. Għalhekk hija eresija u ħmerija u hija insult għal minu vera Alla, għal karattru tal-Alla, insult. Għax Alla ma jinbidilx, meta tgħid li Alla jinbidel. Insult. Amen. Halleluja. Alla jifdi anka żmien li inti taħseb li tlift. Halleluja. Grazzi Ġesu. Meta Ġona mar Ninwe, forsi f'moħħu qabli jgħid jiena tlift il-pjan tal-Alla, Alla batni senilu issa qiegħed sena wara. Salvat l-art. Anka meta ma marx, meta batu Alla, xorta salvat l-art, għax il-pjan tal-Alla kien ikbar from the time sphere. Amen? Halleluja. Issa ħanidkom xi punti u daw ikdibuhom. Għax ħantikom xi punti xi ftit punti biex intom tkunu ċerti biex kif inti ma timmissjax il-pjan tal-Alla. All right? Fir-Romani kapitlu 8 marru hemmhekk. Mela, istrieħ, serraħ moħħok li inti ma tsejx il-pjan tal-Alla. It-tieni, meta taħseb li żbaljajt jew ma għamilt l-għażla ħażina, ftakkar. Alla ma kien sorpriż, ma kienx ixxukkjat, ma waqax fuq tron, Alla kien jaf sa tagħmel u tiġa prepara minn qabel biex juża dak li nkun ser tagħmel. Issa mhux kull ma għamilt Alla għamlu jew u twaħħal f'Alla, le. Ġast sempliċiment li jiena ma nistax nifhmuha l-eternità li peress li Alla jara l-tmiem mill-bidu tiġa provdilek għal kollox. Mela, Romani kapitlu 8 vers 26, skrittura li titkellem bil-lingwi. Ekku koll l-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu Santu, minnaħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna x'aħna anqas nafu kif nitolbu kif imiss. Imma l-Ispirtu Santu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjiet li ma jistax jitfisser bil-kliem u Alla li ħarsa tiegħu tinfed il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Mela se nafsi. Waħda mill-affarijiet li lili ħatejni li ma niżvijax mill-pjan tal-Alla jew forsi niddilejja l-pjan tal-Alla hija ta' spiss itlob bil-lingwi. Itlob bil-lingwi. Itlob in tongues aħwa. Meta inti titlob bil-lingwi, inti tkun punto ta' aċċess ta' flow kontinua tal-Ispirtu Santu. Allura itlob kontinwu bil-lingwi. Mhux man-nies bejnek u bejn Alla. X'hekk inti titkellem mal-boss bil-lingwi. Bejnek u bejn Alla, jekk qed issuq, tissajjar, tinħasel, timxi, tmur timxi, itlob bil-lingwi. Number 2, mela number 1. Isdaw mhux bil-force 1, 2, 3 b'importanza, just punti. Mela itlob bil-lingwi. Għal dawk li ma tafux titolbu bil-lingwi, itlob il-Alla biex jagħmdek bil-Ispirtu Santu ħad titkellem bil-lingwi. Number 2, moħħkom hawn. Biex inti żgur qatt ma timmissja l-pjan tal-Alla. Number 2. Imxi dejjem fl-imħabba. Always walk in love. Mhux in lust. Għax id-dinja għandhom ħafna tifsiriet ta' x'inhi imħabba, għall-imħabba tal-Alla tnejn. L-agape, l-imħabba ta' Alla fi Kristu fik. Imxi dejjem fl-imħabba. Fi ktib ta' Mattew kapitlu 5, 48,
tgħidlek Ġesu jgħidlek kunu perfetti bħalma Alla huwa perfett. Il-kuntest ta' dak il-passaġġ huwa l-imħabba. L-ewwel Korintin kapitlu 13 vers 4 sa 8 tgħidlek li x'inhi l-imħabba tal-Alla. Hemm espressjonijiet biex tgħidlek kif inti timxi fl-imħabba. Waħda li inti timxi bil-fors biex ma tifrustrax ruħek, isma' miż-żewġin, ħbieb, aħwa fi Kristu fix-xirka l-Knisja, hija tippratika ħafna, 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 ħafna u ħafna paċenzja. Illum kon nitkellem ma' dan il-pastor Aziz, ħabib tiegħi kbir, raġel tal-Alla. U waħda mill-affarijiet li il-mulejja tjallimni lili u semmejni daqsxejn. Hija ovvjament jiena bħala Ministru tal-Vanġelu ċertu affarijiet narhom minn qabel li ċertu nies ikunu ħajamluha. Mhux għax jiena Alla, għax rabbej daqsxejn melħ. Ma jfissirx li għandi l-bot sħiħ mimli melħ għadni qed nikber, sewwa kollha kemm aħna, imma tibda tinnota ċertu pattern, jekk da mhux ħajjarranġa, ħajħu tumbata, ħajħu gambetta. Jekk di mhux ħatisma' ħadu gambetta. Però għalkemm ma tixtieqhomx jgħaddu minn hemm u jista' jkun mhux għax Alla il-pjan tiegħu jitbiddel, imma jista' jkun Alla xorta poġġik fuq il-pjan tiegħu lura, imma tista' tiġib ċertu feriti issa. Tista' tispiċċa ċertu feriti. Tista' tispiċċa b'xi baby. Il-baby ma jsirx barra mill-pjan tal-Alla, Alla xorta ra, imma inti ħajkollok tbati forsi ċertu tbatijiet li forsi ma xtaqhomx li Alla inti tgħaddi minnhom, imma ma waqax minn fuq it-tron. Tista' jkun tispiċċa tweġġa. Ma kienx fil-pjan tal-Alla li inti tweġġa, minti peress li inti webbis rasek, intom tafu aħwa, ġiletilkom stejjer, fejn kien hawn min qabeż il-baħar, għax ħaseb li diġà kien jaf jom wara sena Kristjaneżmu u għamel diżastru bil-familja tiegħu, weġġaw u għaddew is-snin u raġgħu ġew lura, nidmu, talbu maħfra u Alla poġġihom raġa' fuq il-pjan tal-Alla għalihom. Imma ċertu affarijiet ma jkunux fil-pjan tal-Alla li inti tesperjenzo, mhux għax ikun sorpriż, din ma tistax nifhimha 100%, għax inti ma tistax tissorprendi lil Alla b'xejn. Imma jkun hemm affarijiet isma' fil-Iskrittura fir-Romani kapitlu 12 vers 1 u 2 jgħidlek li hemm dak il-pjan tal-Alla permessiv. Dak li Alla jippermetti. U hemm dak il-pjan perfett. Ġieli smajtu għadi? Mhux kull ma jsir huwa l-pjan tal-Alla. Ħafna jimxu fil-pjan li Alla jippermetti, mhux li Alla jikkommetti, hemm differenza. Qed tifhmu aħwa differenza? Il-Bibja titkellem fuq the perfect, the good and the perfect will of God. There's the permissive will of God, hemm affarijiet li ċertu Kristjani jkunu qed jgħixu f'dak li jgħidulu the permissive will of God. Alla xorta jipprova jaħdem fik u bik u jieħu paċenzja bik. Bħalma l-pastor, bħalma jiena missier. Meta nara tfal, pereżempju, jiżbaljaw. Xorta jibqgħu wliedi, xorta nibqgħu nħobbhom u xorta jiena ħanuża dik is-sitwazzjoni biex jitalmu xi ħaġa minna. Jiena wkoll wis probabbli nkun nitgħallem xi ħaġa minna bħala bniedem, Alla ma jtgħallem xi ħaġa li kollox. Sewa, u imma kieku pereżempju ma ddewx minna, da pereżempju ma għandek tifel li mhux qed jistudja, jekk ma jistudjax u ma għaddix mill-eżami, mbagħad jgħid joqgħod jagħmel repeater u jmur minflok l-iskola, minflok fis-sajf igawdi l-baħar u jgawdi l-holiday joqgħod imur il-privat. Dik mhux kien ma kienx il-pjan perfetti għal dak it-tifel. Alla xorta għamel xi ħaġa li fdieħ. Tifhmu xi ħaġa l-kunċett, tifhmu l-kunċett. Ġifieri Alla mhux ħajlek il-lallu s daqshekk fottejta ġbin ma nafx ħanagħmel bik. Ħawwat il-wires. Mhux ħajlek hekk. Imma tista' tispiċċa tieħu ċertu detours li lilek ħajiswewlek jew ħin, jew weġġat, jew feriti,
jista' jkun jiswilek flus. Jekk kun għamilt investiment ħażin, jew nkella nfaqt ma fda ċertu flus li ma fda xi ħadd serqek, jew whatever xi ħaġek. Anyway, mela, imxi dejjem bl-imħabba. Għaliex? Għax Alla huwa mħabba. Alla kull ma jagħmel huwa bl-imħabba. Number 3. Il-bniedem ġust jgħix bil-fidi. Mela jiena u inti jekk iridu noġbu dejjem lill-mulej, irid nagħmel kollox bil-fidi. Għedtilkom kemm il-darba għaw il-ġodda xorta ħaj jisimgħuha nies qatt ma semgħuha qabel, tagħmel xejn barra mill-fidi. Jekk jien rid inkun naf qed nimxi fil-pjan Alla, diġà daw l-ewwel tnejn, diġà daw l-ewwel tlieta diġà ħajjejnuni jiena mhux ħan nimxi l-pjan Alla. Mela jiena fil-mixja tiegħi qed nimxi bil-imħabba. Min weġġani nħobbu nitlob għalih u naħfillu. Qed nimxi bil-fidi. Irid nimxi bil-fidi. Ma nħallix il-biża taħkimni. Ma rridx nimxi bid-dubju. Meta ma mxewx bil-fidi il-poplu Alla, spiċċaw sfijaw mill-pjan Alla. U spiċċaw minn flok għamlu 12 ġurnata ġimmatej l-iktar ġod-deżert, għamlu 40 sena. Il-pjan Alla seħ, iva. Minti għaliex għandek tagħmel 40 sena fid-deżert meta kellu f'moħħu Alla, kemm tagħmel naqatur, tuħu ritratt mal-ġemel u tmur u tidħol fl-arti mweda. Għaliex kellek tagħmel 40 sena hemm. Tifhmu? Allura tittot attent minn dak il-att. Għaliex ma daħlux fil-arti mweda ħafna minnhom? Għaliex ma mxewx bil-fidi. Mela importanti, kruċjali timxi bil-fidi ħalli twettaq il-pjan Alla. Ħanilkom aħwa, l-iktar wieħed perfett li nistgħu nħarsu lejh li wettaq il-pjan Alla perfett min? Kristu Ġesu. Ħantikom eżempju. Ġesu wettaq il-pjan Alla fi 33 sena. Fil-Bibja hemm nies li għalkemm għexu mijiet ta' snin imma ma wettqux il-pjan Alla għal ħajjithom. Alla xorta uża kollox biex il-pjan tiegħu jitwettaq. Alla xorta l-pjan tiegħu ħajtwettaq. Imma inti ħatwettaq l-aħjar li għandu għalik? Issa jekk inti Kristjan, m'għandekx għalfejn tħabbel ħafna rasek, imma tuhom prinċipji tajjeb li inti twettaq. Number 4. Taqbis staġuni. Hawnhekk fejn ħafna Kristjani jimmissjaw il-pjan perfett Alla l-ħajjithom, Alla xorta jista' jidditurjom iva, jagħmilhom ditur. Imma jekk inti ma tixtaqbas il-staġun ta' ħajtek, għamel l-affarijiet staġun. Il-Bibja tgħidlek hemm ħin għal kollox. Ma tistax inti llum sir Kristjan u wara ġimgħa sejjer missjoni għax tiġi mqatta jekk tiġi ħaj. Tiġi ekwapiġġat, tiġi armat. X'għandna fid-dinja? Għandna ruxmata Kristjani jipprovaw imexxu knejjes jew gruppi li prattikament ħlif jikkawżaw ruxmata konfużjoni. Għaliex? Għax qabżu ċertu staġuni. Ma stennewx dik li tissejjaħ ordni divina. Tikber, twettaq il-pjan Alla fejn int, tibqa' fil-lejn tiegħek, mhux moħħok f'ħuk u x'foħħtok, x'Alla sejjaħ lilek biex tagħmel, wettqu, jekk Alla qablek xi ħaġa, stenna għall-istaġun, għal dak staġun partikolari biex inti twettqu dak il-ħaġa, arma li jekk innifsek, studja għal dik innifsek ħalli tkun armat sew, bħalma tgħidlek fi ktieb ta' Timotju, il-qaddej tal-mulej għandu jistudja sew l-iskrittura u jkun armat sewwa, u bħalma qal il-Timotju Pawlu qallu ċertu prinċipji li jgħallimtek għanni għadjom il-nies li huma fedili, mhux entużjasti. Tajjeb li tkun entużjasti ma tkun fedil, dak li ġejt imqabbad. Sewwa, ibqa' stay in your lane. Ejt il-dak taħdejh, stay in your lane. Infatti, meta konna issa il-PDG Palermo bdew urew video ta' kien hemm relay. Xi ħadd qabeż il-lejn tagħha daqshekk ġiskwalifikat.
Jekk inti tiġri t-tiġrija u tasal sal-aħħar u tirbaħ il-lejn tiegħek, inti tibqa' fil-lejn tiegħek, ma tistax tirbaħ fit-tiġrija tiegħek li fil-lejn ta' ħadd ieħor. Ibqa' fil-lejn tiegħek. Alleluja. Amen. Number 5. Imxi fl-unur. Ħafna Kristjani jimmissjaw din il-kwalità u prinċipju tas-saltna ħafna. Imxi fl-unur. Timxix fid-diżunur. Tkunx inti li twaqqa diżunur fuq ħajtek jew tkun ta' diżunur għal ħadd ieħor. Tipprovax tiddiżonora lil ħuk jew il-loħtok jew il-leader tiegħek, laqas il-boss tiegħek, jew il-pastor tiegħek, jew il-missier spiritwali tiegħek. Tipprovax tiddiżonora għax tiġi fuq tiegħek, tiġi fuq hekk. U Alla qatt mu ħajbirkek jew japprovak għax int iddiżonorajt il xi ħadd ieħor. Aħseb wara dawk li huma spiritwalment awtorità. Għal min qed jisma'. Number 6. Tirribella qatt, Rumani 13 minn vers 10. Tirribella qatt kontra l-awtorità t'Alla. Min jirrebella kontra l-awtorità t'Alla? Jgħat jirrebella kontra Alla. ċertu nies li fil-ħajja tiegħi rajthom jirrebellaw kontra l-awtorità t'Alla, kollha jaħsbu li għandhom raġun. Għax fil-ħajja sfortunatament ħafna jaħsbu li għandhom raġun. Għalhekk inti ċertu affarijiet ma tistax taffordja li tagħmilhom għax inti tispiċċa barra mill-lejn tiegħek. Qed tipposponi l-pjan tal-Alla l-ħajtek. Forsi Alla kellu 100 f'moħħu għalik u inti wettaqt imma mhux kollox. Il-pjan tal-Alla xorta ħajseħ globali, xorta ħajseħ. Imma inti għabli tiġi, kif jgħidu bil-Ingliż, you come short. Palma tgħidlek, il-bniedem dineb u waqa' mill-glorja. You come short of the glory of God. You come short of the perfect plan of God for you. You come short. Tirrebellax kontra l-awtorità. Qatt u għall-ebda raġuni. Hawnhekk għandna nitkellmu u meta kellem issue li kellu ma' xi ħadd, kellhom ma' li kienu awtorità, ma ħax l-awtorità f'idejh jew f'idejhom. Stenna lil Alla. Stenna lil Alla ħwa. Fl-ewwel Korintin 7 Pawlu jgħid laqqas jien stess ma niġġudika lil nifsi, stennew li jiġġudika Alla, ħalli Alla jiġġudika. Ovvjament hemm affarijiet li inti tista' tkellem dak li jkun, tindirizza dak li jkun, imma qod attent li ma tagħmel xejn li jista' jiswielek ta' dannu għalik. Rumani kapitlu 12. Dejjem fittex il-paċi. Dejjem fittex il-paċi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Għal-kem semmejtilkom diħan semmi jessa. Dejjem aħfer. Għalix għandek dejjem taħfer? Number 1, meta taħfer tammel liktar pieġir li l-għin nifsek. Li l-għin nifsek għad tammel likbar pieġir. Għax jekk jina ma naħferx lil-min weġġani, mela mux tal-li weġġani darba, tal-li tenħalliħ, jew tenħalli, jew tenħallihom, u weġġawni kontinuament. Għax jessa dinġor dak it-toq. U l-għadu dak li jrid. Għax jekk inti temmen u għakku impjan divin fuq ħajtek biex jitwetqu, għalfej inti m'għandekx timxi fil-maħfra, għax inkella ħad ispiċċa tiġi handikappat, ħad tiġi limitat. Ħad tiġi limitat. U ħafna jistaw jimmissjaw il-pjan perfett tal-ħajtu. Għax Alla mhux ħajbir kek inti tgħix plan zita. M'intix ħad attira l-favur tal-Alla fuq ħajtek jekk tgħix b'nuqqas ta' maħfra. Il-pjan tal-Alla globali xorta ħajseħ. Għajntikom eżempju, jekk kiena missieri, jinnaf kien ħallil li ma kienx tal-miskin. Imma kien ħallil u saraq bank. Il-pjan tal-Alla li xorta ħajseħ. Ġifieri jekk Alla ried li minn Donald Jane għajjem predikatur għal Malta, setaw għamlu l-ikbar balbolijata li mamlux. Imma li kif xorta
Alla il-pjan Talla ħajseħ. Izrael, taf kam għamlu balluljati, għamlu balluljati Izrael? Ġil Messija xorta waħda. Tifmu dak huwa l-konċett. Dak il-konċett. Il-pjan Talla ħajseħ xorta. Imma inti, u attent li inti tagħmel il-parti tiegħek. Izrael huwa eżempju perfett kif ħafna il-poplu tal-assess jista' jagħmel ma ta' balbuljati. Imma l-pjan tiegħu xorta ħajseħ. Imma inti tixtieq li l-pjan Talla għalik perfett, għalik personali seħ. Amen, halleluja. Meta inti tara n-nies Talla fil-Bibja, anka bosta li żbaljaw. Per eżempju, hu David. David żbalja. Mamma mia, immaġinaw kif jkun il-pastor tagħkom. Tibqgħu tiġu l-fellowship. Ħanejlek, ġelek tirrefletti u ġelek talbillek qalbek. Immaġina David is-Salmist sewwa l-ispiċċaffansja waħda qatilla l-żewġa biex joħodha. Mbagħad bħal ma qatilna aħna ġimgħa ilu Alla jseħħlu bniedem b'qalbu għal Alla. Kif jista' jkun? Immaġina kieku l-pastor tiegħek tibqa' tgħidlu bniedem b'qalbu għal Alla dan. Kemm ġew marbula qlub. Fejna l-umiltà, fejna li jiena nagħmel dak li nagħmel għal ġid tal-ġisem ta' Kristu, mhux xirrid jien, x'naħseb jien, x'idilli jien. Sewwa qal Pawlu Filippin 2, vers 21-22, għax ħafna huma dawk li l-interess tagħhom mhux għal Kristu, imma li anfushom. Kieku għal Kristu tkejjel ħafna l-passi li tieħu. Tqis ħafna kieku d-deċiżjonijiet li tagħmel. Tqis ħafna kieku fejn tmur, tqis ħafna xi tajt, tqis ħafna kieku tagħmel dak li tagħmel kollu għal ġid tal-ġisem ta' Kristu. Ma ħafna jfittxu dak li qabel lilhom Pawlu qal. Ma sibt il xaħat bis qalbu verament tal-mulej. Kien jismu Timotju. Għadu attenti, għax hemm jum li jiena u inti kollha kemm aħna jdu nagħtu renda kont. U ma tkunx ħaġa sabiħa li jiena minn għalija nkun fis-sewwa u nasal qudiem Alla u jgħid li inti kont fil-ħażen. Inti taħseb jien għedlek biex tagħmlu dan. Inti taħseb jien għedlek biex tinqala minn hemm. Inti taħseb jien għedlek biex tagħmel dak il-post. Taħseb jien għedlek biex attakka lil dak il-ħuk. Imma għasbalja, pastor. Jo għasbaljat. Dak mhux intera. Inti tibqa' fuq il-lejn tiegħek. As we say in English, mind your own blessed business and do what I told you, not another, to do. I'll handle him. I'll handle her. I will handle that. Not you. You, bħalma qal Pawlu li Timotju, make sure you fulfill your ministry. U jekk ma tagħmilux, you jeopardize the perfect will of God for your life. U jekk tgħix f'ribellioni, you jeopardize your eternity. Amen. Halleluja. Aħfar dejjem. F'kwalinkwa situazzjoni jafda lil mulej.
Għafda. Anka meta ċirkostanzi ma jagħmlux sens. Xi kultant għaddi minn sitwazzjoni tgħid mhix nifhem x'inhu jiġri mulej. X'qed nifhem. As they say in English, continue to show up. Ma nafx għalax qed jiġri hekk, continue to show up. Mhux ġast għax tiġi l-fellowship qed ngħidlek, continue to show up, ġifieri inti għamel il-parti tiegħek u iqpa' fidil f'dak li Alla qalbek. That's it. Continue to show up. Jekk huwa job, jekk Alla taf li tak job u Alla jridek hemm, continue to show up. Jekk Alla tak żwieġ u inti dan iż-żwieġ tixtieq taħrab minnu, continue to show up. Jekk inti għandek ministeru u forsi qed mhux qed taqbel ma' ċertu nies, continue to show up. Fis-Salmi 103 vers 4. Grazzi Ġesu. Salmi 103. اسمع هذه الكلمة بها. هنبدأ نقرأ vers 3. ويغفر ذنوبك كلها يفيق المرتية كله ويفدي للحيتك من القبر. تعرف تفسر يا حبيبي؟ يجري أنك تحسب لكلش ميت في حياتك. أنك في تارة لممش ما تقدرش تعمى. القبر اشتمى أكثر عندك. ملا هو فدي. الله يفدي. البني آدم يرميك وفي قلب بوسطة المحبة تاعهم تبرد عليك ويريبليسياوك وتجي سكادوت عليهم. مالا انك كنت في القبر يفدي. يخدنك بتيبة والخنينة ويشبب الجيد سنين هايتك. الله ويكبر من الباسيتيك ويكبر من الزبالية اللي استايت عملت لازلة خزينة لخات ويكبر خارس من البرسبكتيفة الاترنتا. ادخل في المستريح. ادخل في المستريح. أين الملاي؟ أين الملاييني؟ خلي نبقى في البيان بيرفكتيا. اسمعوني، يكتمل شرط وفرت له ما بيزك تغفر تخوب تعمل البيان تعمل داك اللي قبط لي لك تعمله تكون فديل فيه بيزك. مش حاجة اللي تمول الانيفرسيتي باش تتعلم، هذه بيزك. يمشي بالفيدي أغفر ملاير بيزك. مش انت تبقى صافي قدام الله وتبقى فوق البيان الله. خل ما يدو بالانجليز خلينا جنيدا. Continue to show up. Seasons will change. دبخل متى كلك بزنس. اللوم مرتين حبيبتي عنده رستوران. واحدة أخوه من الكنيسة. يكون يوم جرانة ما تقول الجراناتا ما تقول الجمعة فين ما تنجي كله كلينتي. بات تبدأ ترسل على من تاع الجمعة والرستوران تكون مفقوح. That's life. وخنايل لك قبل ما انت ترى الرستوران مفقوح تيتلاش باركة ديك. قبل ما الرستوران تكون مفقوح وتتنت ما تكونش مفقوح انت وتبقى عملي وقلبك تجي تستياتا وتبقى بورا. امين. اشفاك تصير كونفيدنتي تصير قبوري تقبل لك راسك. امين. هللويا. ملاستريح. المولاي هو كبير منك. البيان طلع وتياك على هايتك هو اكبر منك منك كله استعتد منه. انت حتوتق البيان طلع في هايتك. امين. وافتكر مش انت اللي تمشي مع المولاي، هو المولاي اللي يمشي لك عشان انت تنساب فيه.
hija diffiċli biex timmissja l-pjan Alla jekk inti verament tixxennaq fih u qalbek jgħalih. Diffiċli timmissja l-pjan. Anzi, kważi ngħidlek impossibbli jekk qalbek tixxennaq għal-mulej, impossibbli timmissja l-pjan Alla. Għax jixtieq ħafna iktar hu minnek li inti twettaq dak il-pjan. U jekk ħatamel ħatwettqu. Amen? Għajni tolbu. Halleluja! Itlob mija jissa stess. Għed talba wara minn qalbek warajja. Baxja rasek, għala għajnejk, tkellem għal mulej. Għaw xaħati li passar kelli bżon nisma din il-kelma. Għadzi mulej, amen. He is bigger. He is bigger. He is bigger. Itlob mija jdi talba, l-lum issi għadis. Grazzi tal-kelma tijak. Għatini l-qalb tijak, mulej. Għallimni naraf u nħares lej ċirkustanzi, situazzjoni fil-ħajja tijaj. Kif tarom int? Illum nidħol fil-mistrieħ nemmen li l-pjan tijak għal-ħajtija ħafna kbar minni, ħafna ikbar mill-ċirkustanzi tiegħi, ħafna ikbar mill-pajjiż li ngħix fih. Mulej qaddis qalbi tixxenna u titaxxaq fik. Għalhekk nemmen li huwa impossibbli naqgħod nimmissja l-pjan li inti għandek għalija. Għallimni Spiritu Santu nimxi fil-mħabba, fil-maħfra, fil-ħnina, għallimni ngħix fil-ħajja tal-fidi. Mulej naħfer malajr, nħalli l-affarijiet li jien ma nistax nbiddel nħallihom. Mulej inti tifdi kollox, inti tifdi li ħajti anke minn dawk is-sitwazzjonijiet li jidhru diffiċli u impossibbli għalija. Għalik xejn impossibbli. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Grazzi tal-ħnina tiegħek u tat-tjubija tiegħek. Grazzi li l-pjan tiegħek fuq ħajti ħajseħ u ismek ħajjiġi glorifikat. Dak kollu nagħmel dak kollu ngħid għaltu l-ħajti minn issa l-qudiem. Fisem Ġesu Kristu. Niddikjara Ġesu Kristu inti l-mulej. Inti s-Salvatur u s-sit ta' ħajti. Għamel minni dak li trid int. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Amen. Amen, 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 amen. Eża saħwa Maltin u għawċin, nħedġiġkom biex kunu maħna dan il-weekend. Jek dan il-messaċ laqtek, messek qalbek u berkek, għamilu like, xerjaħ, ħalli d-birek il-xaħat tiħor. Il-pija narawkom il-sif il-7 fil-axija unek, il-ħad fil-ħodu fil-10. God bless you. Narawkom eża saħwa. Halleluja. Daw kolla li jintom għonek prezenti għawna untaqqa maħna ġewa l-kafetirja xirkom għana. Dawk li jintom George, Massimo,